Is-sitt laqgħa bejn il-mexxejja tal-pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea dak iż-żmien imsejħa bħala Med7 saret f'Malta fl-14 ta' Ġunju tal-2019. F'dik il-laqgħa kien hemm preżenti il-mexxejja minn 7 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fir-reġjun tal-Mediterran, fosthom il-President Franċiż Emmanuel Macron, il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez, il-Prim Ministru Portugiż Antonio Costa, il-President Ċipriot Nikos Anastasidis, il-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras u l-Prim Ministru Taljan ta' dak iż-żmien Giuseppe Conte. Dakinhar il-mexxejja intlaqgħu fi Pjazza Kastilja mill-Prim Ministru Malti ta' dak iż-żmien Joseph Muscat. Fil-laqgħa li saret fil-Berġ ta' Kastilja, il-mexxejja Ewropej tar-Reġjun tal-Mediterran iddiskutaw bosta temi fosthom dawk ekonomiċi, il-migrazzjoni, l-ambjent, is-sigurtà u l-paċi f'dan ir-reġjun. Hawnhekk is-7 mexxejja tal-pajjiż tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea sostnew l-instabilità fil-Libja kienet theddida għall-Unjoni. Dan is-summit f'pajjiżna sar fi żmien meta l-istituzzjonijiet Ewropej kienu għaddejjin fl-eqqel tad-diskussjoni dwar il-futur tal-Ewropa fi żmien in-negozjati biex f'Jannar ta' sena wara ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea l-ewwel stat membru li qatt għamel dan sa mit-twaqqif tagħha. Fil-bidu ta' dan is-summit, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat sostna li f'dan il-kuntest għandu jkun żgurat li r-reġjun tal-Mediterran għandu ikun parti mit-teħid tad-deċiżjonijiet fuq livell Ewropew. Dwar il-paċi, Malta sostniet fuq id-diskors li għamel l-eks Prim Ministru Malti Dom Mintoff waqt il-konferenza dwar is-sigurtà u l-kooperazzjoni fl-Ewropa li saret fil-kapitali tal-Finlandja Helsinki f'Lulju ta' 50 sena ilu. F'din il-konferenza, il-Perit Mintoff kien sostna li ma jistax ikun hemm paċi fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran. Dan hekk kif bil-paċi biss jista' jkun hemm stabilità fl-Ewropa. Dwar l-ekonomija, pajjiżna sostna li x-xogħol l-Unjoni Ewropea u li jiġu salvagwardjati id-drittijiet taċ-ċittadini u għandha tinħoloq strateġija għal aktar tkabbir ekonomiku biex jinħoloq iżjed xogħol. Madankollu dan it-tkabbir għandu jkun wieħed sostenibbli minħabba l-isfida tat-tibdil fil-klima. Dwar il-migrazzjoni, il-mexxejja saħħu dwar l-importanza li tintrefa' responsabilità ta' dan il-fenomenu. 4 snin ilu, dawn il-mexxejja saħħu li għandu jkun hemm mekkaniżmu permanenti f'dan il-kuntest li jkun ibbażat fuq il-prinċipji ta' responsabilità u solidarjetà. Fit-tmiem din il-laqgħa f'konferenza l-aħbarijiet fi Pjazza Kastilja, is-7 mexxejja iffirmaw id-Dikjarazzjoni ta' Valletta ftehim konġunt fuq 29 prinċipju li fuqhom intlaħaq qbil. Fost il-qbil kien hemm dwar it-tkabbir tas-suq uniku bilan l-innovazzjoni twassal għal tkabbir ta' dawn il-pajjiżi. Il-mexxejja Ewropej iddikjaraw ukoll l-appoġġ tagħhom għal Ċipru, hekk kif fi żmien meta tlaqqet din il-laqgħa kienet għaddejja kwistjoni mat-Turkija, hekk kif il-pajjiż tal-aħħar kienet iħaffer għal gass. Il-mexxejja talbu biex ikunu rispettati l-liġijiet internazzjonali u biex ikun hemm relazzjonijiet tajbin bejn il-pajjiżi tar-reġjun tal-Mediterran.